Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kompla jisma' tħassib tar-residenti, sidin ta' negozji, familji u anzjani dwar diversi sfidi li qed jaffaċċja l-poplu Malti wawċi kollu inkluż is-safin. Fosthom il-pjaga tal-oli tal-ħajja, it-traffiku li qed joħnoq pajjiż u n-nuqqas ta' pulmun aħdar. Din kienet ġurnata oħra ta' żjarat qalb in-nies kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kompla bil-ħidma tiegħu fil-lokalitajiet. U din id-darba kien imiss il-lokalità ta' Ħalsafi. Ma' Bernard Gregg bosta safin tkellmu dwar id-diffikultajiet tagħhom fejn tidħol il-ħajja ta' kuljum, fejn sostnew li bħalissa s-sitwazzjoni mhix waħda feliċi. Oħrajn qalu li f'dawn l-aħħar snin il-kwalità tal-ħajja tagħhom marret lura. Min-naħa tagħhom is-sidin tal-ħwienet qalu li fl-aħħar xhur il-prezzijiet sparaw il fuq minħabba li l-istess prodotti li sa ftit żmien qabel kienu jiġu importati b'inqas flus issa żdiedu b'mod sostanzjali. Kien hawn li Bernard Gregg fakkar fil-proposta tal-Partit Nazzjonalista li tingħata għajnuna lill-importaturi, proposta li l-Gvern baqa' jinjora sal-lum il-ġurnata. Ir-residenti ta' Ħalsafi tkellmu wkoll dwar il-problema ta' traffiku li qed titfa' piż kbir fuq is-saħħa mentali tal-poplu u nuqqas ta' spazji miftuħa li għandna f'pajjiżna, fejn aktar kemm jgħaddi żmien l-ispazji li għandna dejjem qegħdin jispiċċaw jonqsu. Bil-familji Maltin u Għawċin u saħansitra iż-żgħażagħ iridu jitilqu barra minn xtutna. Għal din iż-żjara Bernard Gregg kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone, mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista mill-kandidati tal-MPs, kif ukoll il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi.